Fil-Palazz il-Belt Valletta, l-avukat George Hisler inħatar uffiċjalment bħala l-ewwel kummissarju dwar l-standards u l-etika fil-politika għal mandat ta' 5 snin. Kariga li nibtet minn weda tal-Partit Laburista u fost oħrajn se twassal biex il-kummissarju jinvestiga d-dikjarazzjonijiet tal-assi tal-Ministri u d-Deputati u jinvestiga każi ta' mġiba ħażina u ksur tal-etika. B'din il-liġi se jitwaqqaf ukoll kumitat parlamentari għall-standards li se jitmexxa mill-Speaker b'diversi setat ta' dixxilpina fuq il-persuni fil-ħajja pubblika. Waqt iċ-ċerimonja tal-ħatra, Dr. Hisler li għamel snin twal fit-tmexxija tal-Kamra tal-Avukati taħar li żewġ naħat tal-Kamra tal-fiduċja fih. Nittama li nista' nirrikambja billi naġixxi kif mistenni minni b'iktar mod imparzjali u bilanċat u fl-istessin nittama li l-kontribut tiegħi jista' xi ftit jew jgħin biex il-Parlament kompli dejjem jiżviluppa fis-sens li tiżdied il-kredibilità u r-reputazzjoni tagħna. Mistoqsi dwar il-prijoritajiet tiegħu, Dr. Hisler qal li hemm il-bini tal-uffiċċju u l-kultura tal-iskrutinju. Aħna s'issa il-membri tal-Parlament tagħna u l-persuni maħtura minnhom fil-Ministeri taħt position of trust biex niftehmu, m'hemmx il-kultura illi hemm xi ħadd u mhux ħossu li huma suġġett ta' skrutinju, naturalment hemm il-medja, il-medja dejjem għandha dik il-funzjoni, però mhux b'mod investigattiv u bil-poteri li għandu dal-uffiċċju. Id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn qal li l-ħolqien ta' dil-kariga hija turija li l-Parlament, il-poplu u l-Gvern jemmnu fit-trasparenza. Saħħa fost affarijiet oħra illi tifli il-dikjarazzjonijiet finanzjarji ta' kull ministru, ta' kull segretarju parlamentari, ta' kull membru parlamentari u tieħu azzjoni fuqhom. Għandek ukoll is-saħħa illi tara li kollha kemm aħna nżommu lilna nfusna mar kodiċi ta' etika li jistgħu stipulati anke bil-liġi li għaddejna fil-Parlament fit-terġuniet ilu. Żied jgħid li l-fatt li l-ħatra ngħatat lil xi ħadd mill-kamp oppost tal-Gvern juri li m'hemmx influwenza tal-Gvern fuq il-kariga. Il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca qalet li jissemmi l-fakultà li wieħed jirreferi għal dan il-kummissarju f'każ ta' allegazzjonijiet. Ħajkun qiegħed ta' skrutinju l-membri parlamentari bil-ministri u anke n-nies ta' fiduċja tagħhom. Allura dik ħatagħti wkoll serħan tal-moħħ. U allura anke ċertu diċerija, allegazzjonijiet, hemm issa l-mod u l-fejn wieħed jista' jdur u allura jista' jserraħ moħħ in-nies u jagħti aktar kontabilità. Dr. Hisler kien innominat mill-Partit Nazzjonalista. Bil-Grupp Parlamentari Laburista jaċċetta n-nomina fuq rakkomandazzjoni tal-Prim Ministru Joseph Muscat li sostna li b'din il-ħatra rrid jintbagħat sinjal b'saħħtu lill-Parlament u għal lin minn kwistjoni ta' Gvern.